Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Kif fl-aħħar 3 snin l-Awtorità ta' Djar ħarġet diversi skemi biex tajn persuni jsiru resident ta' djarhom, jirriżulta li kien hemm madwar 600 familja li gawdew minn għotjiet u benefiċċji simili f'dan ir-rigward. F'kummenti lil One News il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Matthew Zerafa spjega li meta Malta titqabbel ma' pajjiżi Ewropej oħrajn jirriżulta li r-rata ta' persuni li huma sidin ta' darhom hi waħda stabbli u għolja kif joħroġ minn statistika tal-Eurostat. Hawn jirriżulta li f'pajjiżna kważi 82% huma sidin ta' djarhom bil-bqija joqogħdu f'postijiet tal-kiri. L-irwol tal-Awtorità ta' Djar f'dan is-sens kien li matul dawn l-aħħar snin żammejna numru ta' skemi, għajnuniet u opportunitajiet għal areas varji u demografiji varji tas-soċjetà. Dawn l-iskemi u għajnuniet li bihom gawdew diversi faxex ta' soċjetà kienu jinkludu b'mod speċjali dawk għal first time buyers, fejn mis-sena l-oħra bdiet tingħata għotja ta' 1,000 euro kull sena għall-ewwel 10 snin tas-self mal-banek. Minn barra hekk, bejn l-2020 u l-2023 256 familja gawdew mill-iskemi ta' depożitu fejn persuni li jkollhom inqas minn 39 sena u li jkunu f'pożizzjoni li jitru għal self mal-banek imma ma jkollhomx infaddal l-ammont ta' depożitu jidħol għalih il-gvern. Din l-iskema tippermetti li l-persuni jidħlu għal self fuq proprjetajiet li jiswew sa mhux iżjed minn 225,000 euro. Skema oħra tal-awtorità kienet dik tal-equity sharing fejn 245 familja benefikaw. Din l-iskema kienet intiża l-persuni li jisseparaw u li minkejja li jkollhom ammont ta' assi minħabba l-età tagħhom isibuha diffiċli jaċċessaw self mill-bank. Din l-iskema ġiet estiża wkoll għal dawk li għandhom iżjed minn 30 sena biex aktar persuni jsiru sidin ta' djarhom fejn il-gvern jidħol sieħeb fix-xiri tal-proprjetà u jieħu titlu sa massimu ta' 50% fuq il-proprjetajiet b'valur ta' mhux aktar minn 250,000 euro. 97 familja oħra ħadu dak li huma magħruf bħala self soċjali fejn dawk il-familji bidħul baxx jistgħu jaċċessaw self kif l-awtorità tissussidja sa massimu ta' 167 euro fix-xahar. Din lotja fuq il-pagament tas-self fejn applikabbli tkopri wkoll id-depożitu relatat max-xiri tal-proprjetà filwaqt li tassisti bis-servizzi tan-notar. Mod prinċipali, ħaġa waħda li tigwidana hija li qegħdin nitilqu mill-metodu ta' one size fits all. Imma nimxu b'mod targeted biex bekk nkunu nistgħu ngħinu aktar familji. U dan huwa l-mod li qed igwidana bħala Awtorità ta' Djar.